Nitkellem ċar dwar il-ħatra tal-Kummissarju ġdid tal-Pulizija. Sissa ma hemmx ħatra, sissa għad hemm proċess li wasal fil-parti tal-iskrutinju parlamentari. Lill-Angelo Gafaħ timt miegħu sa minn madwar 20 sena ilu meta l-ħadd avukat dejjem nafu bħala uffiċjal tal-Pulizija rett, onest li ma tantx tridu li jkun kontrik meta tkun fuq in-naħa tad-difiża għaliex kien jagħmel investigazzjoni u prosekuzzjoni b'mod mill-aktar assidwu u normalment kont tispiċċa fuq in-naħa telliefa tiegħu. Però sirt naf, għadni kif sirt naf li l-Oppożizzjoni kif tħabbar pubblikament ma hijiex ser tipparteċipa fil-proċess ta' grilling li għandu jsir quddiem il-Public Appointments Committee, jekk huwa hekk jien nagħmel appell lill-Oppożizzjoni biex tibdel il-fehma tagħha fost oħrajn biex l-Oppożizzjoni tkun tista' tagħmel domandi bħal dawk li għadek kif għamilt inti. Nieħu pjaċir li domanda kif għadek kif għamilt issa l-Oppożizzjoni tagħmilha quddiem il-Kumitat Parlamentari. Mhux tabdika mill-funzjoni tagħha u tiddeċiedi li ma tattendix quddiem dan il-Kumitat. Imma domandi bħal din, domandi li jistgħu jkunu aktar diffiċli, li jistgħu jkunu aktar antipatiki, li jidħlu f'kull aspett tal-operat tal-Pulizija, li jidħlu anke fuq l-individwu. Għaliex nemmen ukoll iva. Ma nistgħux aħna nitkellmu iżjed dwar ħajja personali li m'għandix taqsam din hija kariga pubblika u jgħod kollox bħalma jgħod għalija l-eżerċizzju li niġi skrutinat fuq dak kollu li nagħmel fil-ħajja tiegħi. Li nista' nassigura huwa li dan se jkun gvern li se jħalli lill-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija jekk jiġi approvat mill-Kamra tad-Deputati għaliex hemm ukoll hemm il-proċess li wara l-iskrutinju wara l-grilling irid jittieħed vot, se jitħalla jagħmel ix-xogħol kollu tiegħu. Dwar it-tielet domanda tiegħek jekk il-kandidati li applikaw għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ġewx informati jew ġewx avżati mill-medja, dik hija xi ħaġa li jiena ma nistax inwieġeb dwarha għaliex il-proċess ta' skrutinju jitmexxa mill-Public Service Commission u l-Gvern naturalment m'għandu ebda involviment fil-proċess illi sar quddiem il-Kummissjoni dwar is-servizz pubbliku.